ħaddiem Filippin ta' 50 sena residenti San Ġiljan tilef ħajtu f'inċident li seħħ l-ħabta ta' 8 ta' dalgħodu fl-Imqabba. L-inċident seħħ f'boatyard meta l-Filippin kien qiegħed iġorr xi materjal qrib garaxx permezz ta' forklifter. Għal xi raġuni l-forklifter inqaleb u l-Filippin spiċċa nqabad taħtu. Fi stqarrija l-Pulizija kkonfermati li l-inċident seħħ fl-inħawi magħrufa bħala Għaddejma. Fil-post waslu ambulanza u membri tal-korp tal-Pulizija kif ukoll mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Madankollu l-intervent tat-tim mediku mill-Isptar Mater Dei kien inutli jekk kif il-Filippin kien iċċertifikat mejjed fil-post. Il-Pulizija għadha qed tinvestiga l-każ filwaqt li nfetħet inkjesta maġisterjali. L-inkjesta għandha tistabbilixxi kif seħħ eżatt l-inċident u x'kienet ir-raġuni li waslet biex il-forklifter inqaleb fuq ġenb minnhom. Dan huwa t-tieni inċident fatali fil-post tax-xogħol għal din is-sena wara li fit-18 ta' Jannar li għadda ħaddiem miet fit-tarsna ta' Palumbo. Anke f'dak il-każ il-vittma kien barrani.